miġbura l-kol madwar l-arta, il-poplu ġdid li ġbar, nagħtu kol ima u xandru sultan tas-sema mil-kodba mqazza nisimgħu tkellimna llum fiskin il-kelma tiegħek tkun id-dawl li keċċi fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Si niċċelebraw il-quddisa fis-solennità tat-twelid tal-Verġni Mqazza Marija, illi ħabbret li waslet is-salvazzjoni. Għalhekk nitolbu lil Mulej ħalli bl-interċessjoni ta' Marija aħna qatt ma nwarbu mill-ħajja tagħna il-grazzi li l-Mulej rebħilna permezz ta' bina Ġesu. Noffri din il-quddisa għar-Ruħ Marcella Tabone. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemin u billi ħallejt birijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li Mqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfirna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-ola tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin terida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ u roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej ibew waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għati li jilna għaddija tiegħek Mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar is-slim tiegħek fuqna miġburina s-solennità tat-twelid tal-Verġni Marija li ġibet il-libnek fid-dinja bħala bniedem u għed kien fetħet għalina t-triq tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li ju Alla u li miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Mikeja. Dan jgħid il-Mulej, inti Betlem ta' Efrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda, minnek għat joħroġli dak li jkun prinċep f'Iżrael u għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-Mulej jitlaqhom sa ma teħles dik li jiflu ġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura fost tuliet Iżrael u hu joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-Mulej, bil-glorja ta' jisem il-Mulej Alla tiegħu. U huma jagħmru fi żgur għax issa tkun kbira setetu sa trufijiet l-art u dan ikun is-sliem, il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali, nifraħ b'ferħ kbir fil-Mulej. Jien fit-tiba tiegħek nitma' tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek ngħidu nanni lill-Mulej għal ġid li għamilli, nanni lill-isem tal-Mulej l-oli ngħidu. It-tieni qari maħut mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, ħuti, aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-provvidenza tiegħu, f'kollox jaħdem jitfid għal ġid tagħhom, għax lil dawk li hu warafhom mill-bidu ippredestinawhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu
ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwan. Lil dawk li jippredestinawhom sejħilhom ukoll, lil dawk li sejħilhom iġġustifikawhom ukoll, lil dawk imbagħad li jiġġustifikawhom igglorifikawhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħien jajent Verġini Mqazza Marija u tassew jistħoqlok kull tifħir minnek twieled Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham. It-tnessil ta' Ġesu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru jqogħdu flimkien saret omm bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Ġuseppi illi kien raġel ġust ma rridx għandara quddiem kulħadd u għalhekk għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, dirlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, xejn tibża tieħu għandek lil Marija b'martek? Għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu, hi se jkollha iben u int issemmih Ġesu għax jisalva il-poplu tiegħu minnu bietom. Da kollu ġara biex isseħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta Eżajja meta qal ara xebba tnissel u jkollha iben. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek. Ħsieb qasir ħafna. Il-festa tal-lum, it-twelid ta' Marija, hija waħda mill-eqdem 4 festi tal-Madonna. Ġa fis-seklu 5, ġifieri was-sena 400, kienet tiġi ċċelebrata. It-8 ta' Settembru u marbut ma' fatt sempliċi ħafna għaliex fit-8 ta' Settembru kienet ġiet ikkonsagrata knisja dedikata propri l-attività tal-Madonna ġewwa Ġerusalemm, Santa Marija Nova għadha teżisti sal-lum. Illum nifirħu hija festa ta' ferħ għal 3 raġunijiet. L-ewwel nett il għaliex Alla oġbu jolla l-umanità tal-bniedem. Meta għażel tfajla minn Nazaret, bniedma bħalna l-koll biex tkun liben tiegħu, liben Alla. U għalhekk nifirħu għadan huwa l-ewwel pass biex id-dinjità tal-bniedem tiġi mollija. Marija stħaqqilha li tkun Alla u aħna se jistħoqqilna ġurnata nkunu wlieda. It-tieni raġuni mottiv ta' ferħ u għaliex it-twelid ta' Marija kif smajna fil-Vanġelu imma ħabbar 600 sena qabel minn Eżajja, meta Eżajja qal ara xebba sejra tnissel bi kollha eben. Madwar 600 sena qabel Eżajja qed jara dan il-mument. U dan l-iben kif imbagħad jgħid l-istess Eżajja l-qudiem fil-profeziji tiegħu kellu jkun l-iben sofferenti li jsofri u li permezz tiegħu tinkiseb is-salvazzjoni tad-dinja. Minna din it-tieni raġuni l għaliex dakinhar orbot
ir-redenzjoni tal-umanità. U t-tielet raġuni ta' ferħ hija għaliex aħna il-Maltin ma' din il-festa huma marbutin żewġ avvenimenti kbar. Biex ma ngħidx tlieta, imma tnejn kbar. Wieħed minnhom il-kol ta' fuq. Meta fis-7 ta' Settembru tal-1556 wara iktar minn assedju ta' iktar minn 3 xhur wara li kienu mietu tal-inqas 9,000 Maltin, kważi terz tal-popolazzjoni ta' dak iż-żmien, mhux ċajte, kważi terz tal-popolazzjoni mietu fl-assedju l-kbir. Waslet il-Gran Armata ta' Sqallija fis-7 ta' Settembru tal-1565. It-torok infixru xaraw l-armata tar-re ta' Sqallija toqrob lejn Malta u telqu. U hekk intemm l-assedju l-kbir propju fil-festa tat-Twelid ta' Marija. Minn dakinhar il-qudiem in-nies ma biex jsejħula t-Twelid ta' Marija dil-festa kif tafu intom. Nsejħula il-Vittorja, l-Vittorja. L-istess ukoll kien fil-5 ta' Settembru, 3 ijiem qabel il-festa, fl-1800, meta wara imblokk ta' sentejn mill-Franċiżi, bl-għajnuna tal-Ingliżi dan l-imblokk kien temm u l-Franċiżi tkeċċew. U kienu wkoll fit-8 ta' Settembru preċis imbagħad tal-1943 meta tħabbar il-5 ijiem qabel l-Italja kienet iffirmat l-armistizju li kien ifisser l-ajruplani li kien jtiru minn Sqallija għal Malta biex jitfgħu l-bombi fuq Malta u Għawdex issa mhux ħajtiru iktar. U għalhekk rikonoxxjenti li hemm Marija, ngħidula grazzi Marija ta' kemm entna, nitolbu għal grazzja kbir issa qegħdin fi kriżi kbira mondjali bil-COVID-19 kbira. Il-Papa il-ħin kollu jsemmija xin jiftakar kemm hawn nies qegħdin ibatu, kemm hawn nies tilfu x-xogħol. U għalhekk nitolbu lil Madonna issa biex kif ħennet għalina f'dawk l-assedji, tħenni issa wkoll għalina, ħalli din il-marda din l-epidemija rrieda tiġi mirbuħa. Flimkien jiena nemmen falla wieħed il-missier jista' kollu Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla min Alla daw min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħaġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu in Marija Verġini u sar bniedem, salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mitu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bellu witz kontu l-kodba mqazza u tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqal ma'mudija waħda għal maħfar ta' dnubiet, nistenna l-qama mill-luwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Niċċelebraw bil-ferħ it-twelid tal-Verġni Marija u nitolbuha biex aħna wkoll nagħmlu ħilitna ħalli fil-ħajja ta' kuljum qatt ma nonqsu li nersqu lejn bina Ġesu anke bit-talba li għamlitna hi bis-sliema ħalli bekk nirċievu minn Ġesu il-grazzi tiegħu nitolbu. Nroddu ħajl Marija kif kif qedtilkom ta' kemm il-ħelsien ġabetilna fl-istorja ta' Malta, nitolbuha biex issa wkoll teħlisna minn dina l-epidemija rrieda nitolbu. Nitolbuk mulej fl-aħħar nett għar Marċella ta' Bone li mietet feta' żgħira biex il-mulejja tija il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Mulej il-qattal li ressaqna quddiemek bi Kristu Siedna. Mbirek int mulej għala tal-ħolqien kollu fit-tbitaj tal-inbiet qegħdin noffrulek tal-ħobs qegħdin noffrulek frott tal-artu xogħol bniedem li minnu jsil għalina l-ħobs tal-ħajja.
mulej għala tolħol kollu fit-tibitaj tal-imbiet qegħdin noffrulek frott tad-dilja u sol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex li twilet minn verġi bla ma naqqas iżda qaddex il-bija ta' ommu ingħaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix bisalta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna il fuq, niżżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid kbir għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iraddulek ħajr. Nfaħruk u nberkuk u nxadu l-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni. Jinislet liben waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifti l-glorja ta' xbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bi faħħu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Ma taħħom il-għana tolbuk it-tifir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddisalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs rakt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħa l-kalċi li ġarat il-ħajr birek tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalik u għal-medmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferri l-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U biċċu kontana nitolbu li l-Ispiritu Sant jaqgħadna f'ġisew wieħed li jiena li nieħdu semm il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'fudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha speċjalment il-qaddija tiegħek Marċella Taboni daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati li jenna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martri mal-Qaddisin, li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk insebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rinna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqades ismek, tiġi salt nagħtek. Ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Eħlissa nitolbuk mulej minn kull deni.
Għatina fit-tieba u l-ħin nagħtijek il-paċi fi żmienna biex nkun ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-imiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubiet, iżda ħares lejn il-fiji tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fija, li tax wissal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħi l-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistgħux li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Qatt qarbin ibqgħu fostkom min ma jridx jitqarben joqgħod bil-qiegħda biex jitqarben. Komplement ibqgħu bil-wieqfa. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Roddu ħajl il-mulej għal grazzi li tagħna li jatina li Verġni Ummu Marija tkun omna. Nitolbuha ħalli tenna nindmu minn naqqasijiet tagħna bl-għajnuna ta' Ġesu ħalli jekk nkun jistħoq ilna bħala il-premju fis-sema.
Illum il-berġa l-loti tad-dem li għawd ix-xewkija hija miftuħa sassija. Jista' jagħmel dan il-ġest nobli u jagħti d-dem. Nitolbu. Tifraħ mulej il-Knisja tiegħek bil-mistera qaddisa li bjom inti s-saħħaħa u tittenna bit-twelid tal-Verġni Mqadsa Marija li mela d-dinja kollha bit-tama u bih żerna għalina l-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru l-koll fil-paċi ta' Kristu.